Malta sar l-aktar pajjiż fost il-membri kollha tal-Unjoni Ewropea li fih studenti gradwati jsibu impjieg. Dan jirriżulta minn statistika tal-Eurostat li turi kif 97% tal-gradwati Maltin qed jidħlu fid-dinja tax-xogħol mill-ewwel. Dwar dan tkellimna mar-rettur tal-Università ta' Malta, il-Professur Alfred Vella. Huwa saħaq li l-livell ta' tagħlim li joffru l-università u istituzzjonijiet edukattivi oħra bħall-EMCAST kien u jibqa' fattur importanti. Iżda fuq kollox il-fatt li Malta qed tesperjenza ekonomija b'saħħitha qed tgħin biex tiżdied id-domanda għal aktar xogħol f'pajjiżna. Il-fattur tal-ekonomija li bħalissa qed sejra tajjeb ħafna u li allura lesta timpjega n-nies illi ssib naturalment qualified sura u tajjeb lesta li timpjegahom. Ħadd ma jista' jiġħad li universitajiet Ewropej joffru livell akademiku għoli. Iżda s-saħħa ekonomika ta' pajjiż hija determinanti biex dawk l-istudenti li jkunu gradwaw isibu xogħol. Fil-fatt id-differenza hija ċara bejn Malta u l-Greċja, il-pajjiż li spiċċa fl-aħħar post fil-klassifika. Ma naħsibx li xi ħadd jista' jargumenta li l-universitajiet Griegi mhumiex qed jagħtu degrees ta' kwalità. Jiġifieri huma qed jipproduċuhom l-istudenti, imma l-ekonomija mhijiex qiegħda sfortunatament ittihom iċ-ċans li jiġu impjegati. Dawn ir-riżultati pożittivi ġejjin ukoll mill-fatt li l-Università ta' Malta toffri korsijiet foqsma professjonali u oħrajn tal-istess livell iżda li ma jorbtux individwu ma' xogħol partikolari. Dan ifisser li student ikun aktar liberu li jsib karriera fejn jixtieq anke jekk ma jkunx studja għal dak ix-xogħol. Huwa essenzjali li l-università tkompli tipprovdi anki dawn it-tip ta' degrees illi l-istudent iħalluh ħalejtek iktar liberu li jidħol fil-dinja ta' xogħol f'postijiet differenti u juża l-skills, juża l-ħiliet li jkun tallem fl-università biex jagħmel kwalunkwe xogħol li hu jidħol fih aħjar milli kieku kien jista' jagħmlu li kieku ma kellux dawn il-ħiliet. Kif wieħed jista' jinnota fl-istatistika l-aħħar pajjiżi f'din il-klassifika huma Ċipru, Spanja, l-Italja u l-Greċja. Membri stati viċin ferm tagħna li kollha ġew affettwati minn taqlib ekonomiku f'dawn l-aħħar snin. Taqlib li pajjiżna rnexxielu jirbaħ biex iżomm lilu nnifsu fuq quddiem nett tal-Ewropa.